Residenti fid-dar tal-anzjani tal-mosta u ma sodisfatti bix xoħ li sarf dawn laħar fti snin bix jiexu ħajja ktar din jituza. Bħal f'kull dar oħra residenza tal-anzjani tkun teħtiġ bidliet minn zmin għal-zmin u l-autoritajiet ma xlura bix xoħli l-estensif jisjir s-sena li għaddit. Isabel Sant il-kap ta' d-dar fissrit il naxxol infrastrutturali li sar li involva fost loħrajn tibijt u titjib fil-kmamar kifu kol faċilita ġodda fostom salon xar. Kollo jajdu lek tu lidna il għax L-ambjent, all mux l-ambjent u kollo, ximma l-ambjent liktar, ktar, importanti di edin f-ambjent sabiħ. għax ġibdu għamilna pjanti, U għamendinom il-guva jeħdu għozzi ħorġu fella safar barra. Spiegatilna u koll li fid-dar zdit il-level ta' kura li jembżon u li kienu applikati u koll li standards minimi ġodda li fosloħrajn jitrattaw il-privatezza u id ta' tal-resident u għanke l-level ta' iġene. Il-bidla fil-qasam ta' s f'din din id-dar u kien wieħed sostanzjali. Et jikun u fruti s-serviz ta' seba' infermira li jahdmu 24 sija kuljum jum u anke dak ta' tobba darbtejn fil ġema It-tobba jamlu visti frekwenti lill-anzjani u jajnum għomu kol fi r-reċetti tal-medicina. Dinija bidla fil-mentalita' għalet il segretarju Parlamentari Justin Karwana. Ġietu kol trasformata f-nursing home għalli il-bżonijiet tal-residenti zdedu u għallura peress li kien din il-qabza għanna u kol prezenta għawija. Ta' iktar nurses, ovvjament iktar ta' personel li li tukon kwalifikat. Infetħet u kol klinika fis sular ta' fuq ta' d-dar li fis snin moddija kienet tintuza bis bħala stor zawd b'affarijiet li ma jintużawx. il tqajna maċħal debono li jilu resident fi dar tal-mosta għaldin laħar sena wara li għamil xizmin minar sa'qa fuq rasu. Kontenta jibqijat ħafna ħjaraw. Mellaw il-ħadgot ma' l ewwel ġurnata li ġejt.

Kien introdotto kol servizz ta' Wi-Fi u inata tahriċ lill-anzjani biex jitgħallmu dwar kif jivita' wa minn fuq l-internet. Dan minn barra attivitajiet uħra pala parti mill program ta' anzjanita' attiva li siru ta' -spis.